tal-Voka illum huwa kkunsidrat bħala wieħed mill-ikbar korijiet f'pajjiżna. B'dan il-kor għaddej b'ħidma sabiex joħroġ kanzunetta dwar is-saħħa mentali bħala parti minn proġett tal-Unjoni Ewropea dak ta' Ewropa Kreattiva. Dwar din il-kanzunetta, il-kor f'Malta qed jaħdem ma' kor ieħor fi Spanja u entità artistika fil-Portugal. Iltqajna mal-President tal-Voka Choir Riz Delija fejn spjega l-proċess fil-kitba ta' din il-kanzunetta. Bħala proċess bdejna billi nitkellmu l-entitajiet tas-saħħa mentali biex nifhmu aħjar x'inhi s-saħħa mentali u minn xiex jgħaddu n-nies li jkollhom issues ta' saħħa mentali. Dik l-esperjenza mbagħad ispirat ukoll il-lirka ta' kanzunetta minna sensiela ta' workshops f'Mejju. Delija stqar ukoll li f'dan ix-xahar qed jaħdmu biex tiġi ffinalizzata din il-kanzunetta. Eventwalment din il-kanzunetta se tiġi mnedija wkoll il-Portugal is-sena d-dieħla fil-belt ta' Gweramaġ fejn se jittella wkoll kunċert mal-kor Spanjol flimkien ma' korijiet oħra. Hawnhekk ser issir ukoll konferenza dwar il-mużika u s-saħħa mentali u kif il-mużika tista' tintuża biex toħloq kuxjenza fuq l-importanza tas-saħħa mentali minn età żgħira.